Bernard Grech, il-kandidat tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil għat-tellieqa tal-kap tal-Partit Nazzjonalista, akkuża lil kap preżenti Adrian Delija li m'għandux awtorità morali. Grech qal dan waqt żjara li jagħmel fil-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Malta Today. Mistoqsi dwar il-problemi li affaċċja Adrian Delija u kif ser jistabbilixxi l-awtorità tiegħu jekk jirbaħ l-elezzjoni għall-kap, Grech qal li ser jerġa' jġib l-awtorità morali fil-partit. F'attakk ċar lejn it-tmexxija ta' Delija, iż-żiemel tar-ribelli qal li jekk kap ma jkollux awtorità morali, jispiċċa jitlef ukoll l-awtorità li biha jmexxi lil dawk ta' taħtu u bekk kulħadd jispiċċa jagħmel li jrid. Bernard Grech fetaħ attakk fuq Adrian Delija meta kien mistoqsi mill-Malta Today dwar il-problemi u ribelljoni li sab ma' wiċċu Delija. Inċidentalment dawk li qalaw l-inkwiet interna l Delija huma l-istess esponenti u deputati li qed jappoġġjaw fil-beraħ lil Bernard Grech u qed jagħtu sosten lill-kampanja tiegħu. Intant Grech qal ukoll kif l-istil ta' tmexxija tiegħu ma jkunx wieħed ta' ċensura. Botta ċara għall-azzjonijiet tal-kap Adrian Delija meta qal li ser jittieħdu azzjonijiet kontra l-fera taż-żgħażagħ nazzjonalisti tal-fazzjoni Busuttil l-MZPN li kkampanjat biex Delija jwarab mit-tmum tal-partit. Mistoqsi wkoll dwar il-pożizzjoni tiegħu fuq l-abort, Bernard Grech derbiċċar jipprova jevita li jidħol f'dettalji u waqgħet attent li ma jisbilanċjax ruħu ħalli jevita li jirfes il-kallijiet. Bernard Grech ħadin l-attitudni anke f'intervista oħra mal-Gazzetta The Times e kif ikkontradixxa dak li tant iġġieled għalih fir-referendum tad-divorzju. Bernard Grech li kampanja u vota kontra l-liġi tad-divorzju fl-2011 mat-Times b'mod surreali qal li huwa ma kienx kontra d-divorzju. Intant dwar is-suċċessi elettorali tal-Partit Laburista fl-aħħar snin, Bernard Grech qal li dawn waslu wkoll minħabba li l-Partit Laburista investa f'pixxina ġdida tal-water polo f'Birzebbuġa.